Fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista l-prezzijiet tal-enerġija żdiedu b'iktar minn 10%. Jitkellem dwar dan rapport tal-Kummissjoni Ewropea li fl-aħħar jiem kien ippreżentat lill-membri tal-Parlament Ewropew. Ir-rapport ta' madwar 250 paġna jħares lejn il-prezzijiet tal-enerġija f'kull pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jgħid li f'Malta l-prezzijiet tal-enerġija l-industrija u mola minn dawk tal-medja Ewropea u bejn l-2008 u l-2012 dawn żdiedu bi 11.2%. Żieda li tingħaqad ma' żdiediet li kien hemm fis-snin ta' qabel, meta f'pajjiżna il-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienet diġà kwistjoni taħraq. Għall-familji żieda kienet ta' 10.7%. Id-dokument tal-Kummissjoni Ewropea ntbagħat lill-Kunsill Ewropew, il-Parlament Ewropew u istituzzjonijiet oħra tal-Unjoni Ewropea hekk kif il-prezzijiet tal-enerġija huma marbuta mal-kompetittività mhux biss tal-pajjiż individwali iżda wkoll tar-reġjun. Intant, b'kuntrast il-konti tal-enerġija f'pajjiżna roħsu b'25% minn nhar it-tnejn. Dan għall-użu domestiku, filwaqt li għall-industrija se jorħsu mis-sena d-dieħla. Jekk trid tikkalkula kemm se tifranka tista' tidħol fis-sit mita.gov.mt/bill savings.